Waslu lura l-Libja l-passiġġieri li kienu fuq l-ajruplan tal-Africa Airways li nħataf u tniżżel Malta tul il-jum tal-ġimgħa. Kien ftit qabel il-5 ta' filgħodu li ajruplan ieħor tal-Africa Airways ħalla l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta bil-passiġġieri kollha fuqu. L-ajruplan wasal il-Libja ftit tal-ħin wara fejn din id-darba spikkat it-tixjira tal-bandiera uffiċjali tal-Libja llum wara r-rivoluzzjoni li neħħit mit-tmexxija lil Gaddafi. B'hekk il-bandiera li xejjer passiġġier Libjan mal-wasla lura fartu kienet differenti mill-bandiera kollha ħadra li ħareġ wieħed mill-hijackers tul il-ħin li l-ġimgħa kien għaddej il-hijack. Il-passiġġieri ma telqux minn Malta qabel saret l-interrogazzjoni tagħhom kollha fil-preżenza ta' żewġ maġistrati. Min-naħa l-oħra ż-żewġ persuni responsabbli għal hijack għadhom qed ikunu interrogati, xi ħaġa li kkummentat wara wkoll il-Kummissarju tal-Pulizija. Għaddejja l-investigazzjoni minn branki speċjalizzati tagħna, ovvjament qed isiru l-interrogazzjoni, hemm l-inkjesta wkoll maġisterjali għaddejja li fi żmien qasir żewġ persuni se jitresqu l-qorti akkużati b'diversi reati. Mistoqsi jekk hemmx possibilità li jkunu estraditi lejn il-Libja jew xi pajjiż ieħor, il-Ministru għall-Intern Carmelo Abela qal li ma kien hemm l-ebda talba f'dan is-sens. Biex jiġri dan irid ikun hemm talba, li ma talba ma jirriżultax li hemm u dik it-talba mhux biss li tkun hemmhekk imma tiġi aċċettata anke bil-proċedura normali fosthom li tinstemma mill-qorti biex tiġi propju mbagħad eżegwita. L-ajruplan li nħataf għadu hawn Malta u jibqa' hawn sa meta jħossu l-ħtieġa l-investigaturi. Il-Maġistrat kif ngħidu aħna tal-Assa trid tagħmel l-investigazzjoni tagħha wkoll. Meta mbagħad il-qorti tħoss, il-Maġistrat tħoss li l-ajruplan jista' jiġi rilaxxat biex imur lura fil-Libja, dan isir, però għalissa huwa parti mill-investigazzjonijiet u l-Maġistrat tagħti il-go ahead tagħha biex ikun jista' jsir dan u jkun jista' jitlaq. Intant jirriżulta li għalkemm l-armi li kellhom il-hijackers fuqhom ma kinux awtentiċi kien diffiċli biex dawn jintarfu. Jirriżulta li biex dan kien stabbilit kellu jintuża apparat forensiku fosthom X-rays dan għax l-armi kienu tal-istess toqol, l-istess materjal u l-istess għamla ta' dawk veri.